Eluf ta' studenti tas-sekondarja li ġejjin minn pajjiżi barra miż-żona ewro li jgħixu f'Malta se jingħataw fuljett bl-informazzjoni dwar l-ewro. L-iskop ta' dan il-fuljett informattiv miktub bil-Malti u bl-Ingliż huwa li l-istudenti jarfu il-flus tal-ewro awtentiċi minn dawk folots. L-Uffiċjal Kap tal-Operazzjonijiet tal-Bank ċentrali is-Sur Jesmond Gatt spjegalna l-idea wara dan l-eżerċizzju. Ninnotaw li l-nies li ġej minn pajjiżi l-oħra ikollhom iktar diffikultajiet biex jifhmu jekk mhumiex autentiċi l-bank notes. U fil-fatt ikollna iktar minnhom li jiġu l-bank biex ibidluhom ovvjament ikunu tilfu l-valur. Allura ħsibna biex naraw kif ngħinu. Fit-tmiem preżentazzjoni Ahmed Klef, student ta' 8 sena li attendi fl-Iskola Marija Reġina, qal li l-eżerċizzju bħal dan jgħinu jara fid-differenza fil-flus. Tajjeb biex nafu xiex l-ħażin u xiex it-tajjeb. Meta jagħtuni l-flus narahom jekk tajba jew ħażina. Il-fuljett fih kampjuni tal-flus biex jgħinu lill-istudenti jkunu familjari mal-flus fil-waqt li jistgħu jintużaw mill-għalliema waqt il-lezzjonijiet. Dan l-eżerċizzju qed isir kollaborazzjoni bejn il-Bank Ċentrali ta' Malta u d-Dipartiment tal-Kurrikulu u t-Tagħlim tul il-ħajja u mistenni jilħaq eluf ta' persuni barranin li jgħixu f'Malta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.